Allora biex naħbi l-ekwipaġġ ħansejjaħlu. Illum il-ġurnata rari ikolli shows fej ikolli ħafna frifet qabel ma nitla. As you feel Per safe. eżempju, meta nagħmel prestazzjonijiet fil-parti ta' nerv, daqskemm drajt u naf l-udjenza li taf li ħatiħu pjaċir bil-performance tiegħi u kollox. Naf li I'm at home u jisu xejn mhux xejn. Dejsak meta jkollok il-ġuħ tkun looking forward li ħadd jiekol. Ġifieri aħna wara dawk is-sigħat kollha nippreparaw u affarijiet imwaħlim affarijiet li m'għandhomx għalfejn jkunu Qasattilna kif tipprepara. Strejdiko. Allura, eventually, dak il-xogħol kollu, dak is-sigħat kollha, il-park, it's the moment. U tiklu. Ejju, You ħafna. know what I mean? Infatti nintefa' ħnara wara. Jiena l-kontrarju ta' Patricia għandek kemm xejn differenti. Kont nilbes il-pezzu hekk meta kont naqra mbaċċa biex eye proportion taf inti biex kont nagħmel il-hip pads u hekk nilbes il-fom fil-ġem. Illum il-ġurnata sirt inkun iktar komda nuri naqra laħam. Ġifieri tupi salija llum sar hekk sexy fuq il-palk. Allora biex naħbi l-ekwipaġġ ħansejjaħlu. Hemm proċedura ta' tape. Okay. All right. U mhux tape normali. Jien naħseb dil-biċċa ta' tape li konna fiha. U ħafna affarijiet lura fuq xuxin, origami se qed tagħmel. Origami, Qatt tweġġa. Skomda. Tidra Mbagħad nilbes jisom isa tanga apposta imma li tkun bil-lastiku esaġerat biex dejjem iżżomm l-affarijiet il fuq. Accidents do happen, ġifieri xi kultant jittawwal. Hello. X'tagħmel jekk tkun tagħmel Jew titlob il-mulez l-affarijiet ġu marru post. Immorru postom, forse tagħmel xi kieku jerġa' jidħol postom. Infatti kemm darba qabel xi xogħol nidilha ħarġet tal-left ħarġet. Iva.